Rġajna ntqajna l-vlog ieħor, avventura ħatibdaw, tlaqna. Rġajna ntqajna l-vlog ieħor, illum qegħdin San Ġiljan, qiegħed ma' Pier. Qegħdin fil-wied ħarq il-ħamim, deħlin ġo cave li huwa speċjali fih l-ilma ġo fih. Ħanaraw minn fejn għandna ngħaddu x'qatt ma ġejna jiena u Pier l-ewwel darba. Eqgħu magħna. Minn fejn ħanitlu ġo tal-cave għax s'issa ma żemmniex l-entratura kif ħanitlu hawnhekk hawn ħajt bil-fence u qed nipprova nfittxu minn fejn ħanitlu xi nitlu wara dak iċ-ċin taħna għax hemmhekk hemm il-cave qiegħed hemm wara. Kien qiegħed hemm misfilek it-taraw, ma naħsibx it-taraw għax il-GoPro biex wide angle ma tġibhomx, ma tarax. Meta jibgħu jsib xi fetħa ħankun nistgħu nitlu. Ħankomplu. Għal-mod taraw, il-vegetation hija kbira ġu dal-wied. Il-ganzi huwa aċċessibbli biex tiġi biex titrekkja fih, fis-sens aħna ngħaddu xort imma għaw vegetation kbira tagħmellek problema biex tgħaddi. Sibna trek minn fejn ngħaddu, sib post għandha twassalna għal-wied, suppost. Biex nġod trek, hopefully twassalna ġo mhux wied, sorry, twassalna ġo dal-art. Nisperaw għax tant huwa aċċessibbli qisu, ħitan fence, tant huwa aċċessibbli. Imma mhix imkien ngħaddu ovvjament. Biex naraw forsi nsibu entratura għal hawnhekk. Ija, alright, sibna toqba fil-fence. Ġifieri l-avventura ħatibdaw, tlaqna. Ħanna, kif rajtuna diġà, sibna qafas ta' serra, naħseb ta' serra di qisha, ta' serra li rabbu l-sari ġo fiha u l-pjanti. Nirġgħu iktar, ħanipprovu nsibu dal-cave. Għax kif qalilna Pier, llum qiegħed ma' Pier, kif qalilna Pier huwa cave uniku għax ġo fih issib l-ilma. Huwa kbir u ġo fih hemm l-ilma. Issa naraw qatt ma ġejna tnejn aħna. Ġi ħanaraw naqra x'offri dal-cave. Eqgħu magħna. Dalar, x'qatt ma ġejna law kif għattilkom jiena u Pier ġifieri nfittxu l-ewwel darba, ma senna xi bibaw hawn xi bokka qisha, ħanaraw naqra. Opp, sibnieh. All right. Hawnja. Kif taraw hemm xi wadlam. Ħanagħmlu ħnibsu torches. Għandna dawl mhux ħażin magħna, anke ġibna d-dawl jiena u Pier għall-GoPro biex nurikom eżatt isbuħijiet tal-ar. Kemm nibsu torches u nitlu magħna. Mela nibsu torches, nifitxa, għoddien fajta, għamil fajta wara, ma tfajtu għoddien. Nibsu torches, għax kif għattilkom hemm ħafna dwar. Helmet għadni ma investejx waħda, imma very soon, għax is-sigurtà u s-safety f'dawn il-postijiet hija priorità. Imma ma lħaqx rajt waħda. Għallum nitlu minn ajra. Imma fil-futur qarib mixxu waħda żgur. Għax is-sigurtà tiġi l-ewwel f'dan l-affarijiet.
Kif taraw, Pier ġie armat mhux ħażin, għandna naqra dawl b'saħħtu, plas li għandi d-dawl tal-kamera tiegħi, tal-GoPro tiegħi, Pier għandu d-dawl tal-GoPro tiegħu, ġifieri għandna dwar ta' moħħna, ġifieri mhux suppost għandha tkun problema. U hekk tajjeb li intkom taraw hemm ġew, iż-sbiħliet hemm ġew iktar ċari. Ħammorru. Alright, diħlin fil-bib hawnhekk, bil-bokka tiegħu. Kif qed naraw huwa mdallam ħafna. Suppost mhux se jkollna problemi ħabba dawl, għax għandna dawl mhux ħażin jiena Pier. Imma ovvjament dejjem ikollok bżonn id-dawl qawwi ġew dawl affarijiet. Hawn ħafna nemus, peress li hemm lil memm isfel huwa nfażat bil-nemus. Titqgħod moħħok hemm kif tinżel xi tala qisu kollu mdita. Qed tkun moħħok hemm kif tinżel. Hemm naqra s-sota naqra ħmiċa u naqra garbage bags imma naħseb dak jiġu bl-ilma, peress li hawnhekk jgħaddi l-ilma tax-xita. Ħaniżlu bil-mod. Mela kif qed naraw inżilna ġew tal-kejf huwa enormi. Nipprova norjulkom ma nafx kemm jidher għax id-dawl kemm ikollok dawl. Kważi għal xejn ġew postijiet għax tant ikun imdalla. Fejn taraw iswed u qed jirrifletti għal qed jirrifletti naqra. Dak huwa ilma, huwa font ħafna ġifieri. Huwa ilma, ħanniżel iktar l-isfel. Huwa ilma, ma nafx hekk ma jgħidux. Huwa ilma huwa font ħafna. Ġiri xi vlogs jinżlu bil-kanuri ġo fih, ġo dal-ilma, ġifieri daw ilma tax-xita ovvjament, mhux ilma mieħla. Kif taraw l-armata tisew bid-dawl, kif taraw il-Pier għandu spotlight, floodlight vera qawwija, ma tiskanta xorta ssib diffikultà biex tixbed. Ħankomplu. Kif taraw da memli ilma ġifieri da li taraw mitanċeti nċarqu għalli taraw. Dawa kollu ilma ġifieri jiena u Pier ma nistgħux naqsmu sawr naslu ġdala taraw kollu ilma, ma peress li ilma tax-xita huwa clear immens. U hemmhekk għalhekk hemm fond, hekk nitfgħu naqra l-spotlight wara Pier, hekk jogħġbok. Huwa font immens, ġifieri kemm taħseb li hawn Pier? Hawnhekk jinżel 25 meters minn għalija. U mbagħad passage tgħaddi minn ġo fih u tinżel għal 50 meters. Alright, ġifieri font ħafna, ġifieri bitnejli 25 meters u 50 meters huwa għar font ħafna ġifieri. Ma nafx qatt ma niżlu xi divers hawn Pier. Ejja mela, niżlu kommentarju fuq. Niżlu xi divers, ma għadna ma rajtu xi jiena. Kif tarawhom fuq qisu dawk tas-siġar hawn dak il-xejdu l-mawad. L-eruq tas-siġar hemm imtebba kif qalilna Pier għax jiena li ġdiet qatt ma kontx naf naqa' fuq dal-ar. Dak huwa kienu jwalbu xi materjal fi żmien ilu, kienu ndunaw bih minn dik il-bokka hemm fuq li qed taraw. U kienu jwalbu xi materjal, it-tebba l-blat. Plus li hemm l-eruq nieżel ovvjament biex jisiqax is-siġar, l-eruq tas-siġar li jsib l-ilma. U ovvjament kif qed taraw jinżel sal-ilma, l-eruq qed taraw imis l-ilma. U hawnhekk quddiem Pier kif qed taraw hawnhekk waqa' xi biċċa mis-saqaf u sfranda wisfel ġifieri waqa' kollox hawnhekk. U hawn xi ġebel kbir ukoll, nimmaġina da kollu sfranda tara dal-ġebel li hawn, mhux ġebel tal-blat naturali, ġifieri sfranda mill-ħitan. Kif forsi qed taraw ma nafx mhux qed taraw, ma nafx mhux qed jidher dak il-ġebel hemm isfel. Imma qed taraw bellezza dal-ar enormi. Jew enormi u bellezza li hawn naqra nemus, ovvjament bil-forsi xi. Hawn l-ilma ma tfejn hemm l-ilma, hawn in-nemus. Ħankomplu jiena Pier, naqgħu naqra l-kwita u nitkellmu fuq dal-ar. Epa' magħna. Kif taraw, Pier marilna hemm fuq, issa jiena warajh ħa nipprova nitlaq. Ħajkolli nxerab iż-żarbun. Ovvjament għax hemmhekk hemm qisu kemm għandna Pier hemmhekk ilma. Kemm esperjenzajt isu hekk qed jgħidilna Pier diġà għadda. Isu hemm 15 centimeters ilma. Ħalli mbagħad nitla' ħdej Pier hemm fuq dak il-ġebel li diġà rajtu fil-filmat. Għax ġibna lil Pier tilha hemm fuq.
Dis noqdu attenti għax slippery ħafna, peress li ħafna umdità u isfel. Ovvjament il-blad huwa slippery. U għawna asħana mux ħazin, umdità ta' mal-isħana. Mela ħajkun nitlu ġodha l-ilma, Pier daħal diġà jindiħel issa. Kif għattilkom l-ewwel għaw xi 15 centimeters ilma. Jiġifieri li għamilna xomma ħadd taddaħ, Pier ġib ix-shorts. Ma ġitniex frażi li bix-shorts, għandu ż-żarbun nisimgħu. U tiegħek ġej ukoll. Jiena peress ġejt bil-qalziet, xommajt nagħlaq qalziet. Ġejt naqgħod ċajti ma m'hemmx tagħmel. Imma mhux se nitlef l-immur in-naħa l-oħra, ġifieri mhux se nitlefha. Ħanitlu bil-mod għax perikolusa, x'jekk tiżloqlok saqajk tispiċċa ġo ħafna. U kif qal li Pier Pier daħal kisaħ ħafna. Tlaqna. Pier kisaħ immens, ovvjament ilma tax-xita. Ilma tax-xita, ilma dal-blat, alla ovvjament ikun kisaħ silġ. Noqdu attenti għax dal-blat tal-ġebel li waqa' huwa kollu jiċċaqla u mhuwiex blat. So tfittalaw hemmhekk ara. Kemm hu fond ittalaw. Huma deħlin, naqra bil-mod deħlin. Ovvjament kif għattilkom mhux se nitlef fuq, ġifieri m'hemmx tagħmel naqra. Għalhekk ngħidilkom subscribe fuq channels u għamlu likes u xxerjaw għajnuna. Aħna l-vloggers għajnuna għalax kedet nieħdu u kemm nieħdu riski biex narukom dal-postijiet sbieħ, ġifieri. Ġifieri biex turuna l-apprezzament tagħkom. Jekk jogħġobkom, għamlu subscribe fuq il-channel u lajkjaw il-video, il-vlog li nagħmlu. Ħalli tgħinuna u nkomplu nagħmlu kuraġġ u nkomplu għaddejjin bil-vlogs tagħna, nduru Malta. Hawn ġebel kbir mhux ħażin. Kif qed ngħidu ma tqgħodu attenti għax hu mdus, peress li jiżloq ġifieri, tara jiżloq ħafna. Ħanitilgħu waħda fuq. Kif qed taraw tlajna fuq dal-ġebel kbir, nexxina nitilgħu naqra slippery, naqra jiżloq ġifieri. U għed titlax, ovvjament tara il-naħa l-oħra il-fond tal-ar. Kif naraw niżlin ħafna eruq tas-siġar, naraw niżlin mis-saqaf. Taraw l-eruq tas-siġar, ovvjament kif għattilkom l-ewwel l-eruq tas-siġar ifittex l-ilma, in-natura, iġġielu jfittex l-ilma. Jiġifieri qed taraw niżel minn mas-saqaf. Hemmhekk kif għattilkom l-ewwel hemm ħafna eruq tas-siġar nieżel tal-pjanti, insomma, tal-veġitazzjoni li hemm hemm fuq. U dak li mtebba kif għattilkom l-ewwel fl-antik kienu jitfgħu xi materjal, ovvjament qabel ma kien hemmx awareness, kien jitfgħu il-materjal u ttebba l-blat. Hawnhekk huwa n-naħa l-oħra tal-ar, bellezza mhux hekk mhux qed tiġibilkom il-GoPro. L-ilma huwa vera font, ħanipprova ngħaddilkom naqlem fuq. Noqgħdu attenti għax jiżloq ħafna. Jiżloq immens, il-ġebel jiżloq ħafna. Trid tismawni. Nipprova ngħaddi imma jiżloq. Bellezza, ġifieri hemm tal-ilma kollu naturali. Kwit perfett, ovvjament. U dal-ġebel li qed fuq jiena, ovvjament mhux kien naturali, imma waqa' mill-ħitan li hawn hawnhekk, jiġifieri jew jiena f'ċaqliq jew għax-xita li waqa' minn hawn, ovvjament huwa mhux blat, huwa blat imma mhux blat naturali kien hawn, waqa' mill-ħitan, iċċarrat mill-ħitan għax jidher ara hemm it-tiċrid waqa' mill-ħitan ta' hawnhekk. Ħanipprova ninżel waħda semm isfel. Pawmana, himnalla jkollok da il-trekking pole, taraw għala xużu għandu. Għaxu sfel għandu usu musmar, ħaddaħħal u tistriħ u tinżel miegħu. U għek tamel is-saħħa fuq il-trekking pole biex inti jkollok naqaf friction u tista' tinżel. Dak huwa l-użu tiegħu. Nixxinna ninżlu, l-isfel huwa diffiċli, għax fattilkom mhux għax ġebel diffiċli, il-ġebel kbir, għax il-ġebel kbir mhux problema. Il-problema hija li jiżloq ħafna. Pesti ovvjament hawn l-umdità u l-ilma. Il-ġebel jiżloq ħafna, kif taraw.
Naħseb għadan ċetider fuq il-GoPro. Font, immens. Għaw xie zibel, nafraw tajr sal-kolazzi. Imma nimmaġina li mux tafaw minn nis daw. Imma ovvjament kienu tafaw minn nis fuq, fil-wit, ovvjament, u biex xita jitgerbu law isfel. Ekket nimmaġina għajdu għek. Naħseb dik hija. Ma sibx għadu jinżlu għaw jien biex jarmu tajjer. Imma li jiġri bl-ilma, bil-wit li jinżel, meta tkun ix-xitaw, jibda jinżel l-imbarazz kollu li jgħalmu n-nies li ħażin. Ġifieri, x'dak flok jitfawh x'imkien fejn sippos jitfawh mal-art, u mbagħad jispiċċa hemmhekk u ħajamel 20 ta' snin dak it-tajjer. Taraw hawnhekk għawala kif għattilkom l-ewwel. Għaw taraħ tiraħ, raħ timisma l-ilma, għaw l-ruq tas-siġar li għaw fuqna. Taraħ jibqa' tira sew fuq net, sas-saqaf ta' dal-ar. Bellezza. Għaw umdita kbira, mhux qed tindunaw waqt li qed nitkellem ħeġ id-duħħa minn ħalqi bil-umdita li għaw. Umdita hekk, kif tajt l-istim minn ġuħalqi, insomma da jkun tħoss il-bart fix-xitwa. Samna minn fejn hemm ġibna żaqajna 10, ma kienet wertit. Nżilna minn fuq. Biex naraw l-ar kompletament ġinti, tiġi f'post t-esperjenza kollu. Ħammeġ, s-sirasla, dik hija parti mill-avventura. Għankomplu, ħanitraw il-fuq, ħalli morru f'dejbien fil-bokka tal-art. Romana. Sejri l-lura kfattilkom, ħajkun għanġun tluq ġo l-ilma, ma m'hemmx tagħmel. Għara diffiċli. Kisa xsilċ. Ittaraw t-tismaw. Wow, jisu 15 cm il-ma. Tittu għattent fil titfasiqek, toqgħod attent. ċek titfaxħa ħażin tispiċċa misfer. Għamarikom naqra, ħanġaqlalkom naqra l-ilma. Tispiċċaw misfer. U naqa font. Plas li huwa kiesa. Tilajnura mill-cave. Il-cave bellezza. Vera sabiħ il-cave. Naħseb l-unika wieħed li hawn Malta b'dan l-istil li fih kranka kbira u bl-ilma friżġa fih u font. Għax mhux baxx huwa font ħafna. U font kif għadna l-ewwel biċċiet minnu xi 50 meters font. Ġifri huwa b'saħħtu font mhux ħażin. U hemm xi vlogs qed jgħid li Pierre li hemm xi vlogs bid-divers niżlu fih. Kien esperjenza tal-ġen li kien hawn anemus u umdita kbira, imma ovvjament parti mill-esperjenza. Għamlu subscribe fuq il-vlog tiegħi ħalli tissapportjaw il-channel u like u sharejaw please. Ibda tissapporti għawna ħna namlu ktar kuraċ u namlu ktar vlogs u nduru ktar Malta għawdex u għat naħsbu anka barra minn Malta issa il-qoddim kif jaddi kollu xif jaddi il-problema li għaddejn palissa, il-pandemija li għaddejn palissa. Pawmana, thank you, ħankomplu.